Janusz Korwin-Mikke huwa karattru interessanti ħafna. Dan huwa raġel indaħal fi żmien bil-mustaċċi abjad kbir u dejjem biċ-ċoff, jiġifieri diġà jidher differenti. Huwa jekk jiġifieri jkollna nitkellmu fuq il-politika tiegħu, huwa politiku populist, huwa politiku konservattiv u iħobb jgħid affarijiet li huma kontroversjali. Għandu appoġġ li ħdam fil-Polonja. Iħobbuh per mhux biżejjed li jaraw fil-gvern. Forsi jisjet in-nies uħobbu bħalma ħafna populisti madwar id-dinja kollha forsi barra l-Amerika li n-nies jitħu daħqa bih għax jgħidu dan qed jgħid affarijiet kontroversjali, però fl-aħħar mill-aħħar forsi ma jemnux biżejjed biex itellaħ fil-gvern.